It-tifel ra affarijiet għar isiru qudiemu b'ħafna kokaina għaddejja fid-dar bommu saħansitra tgħaddi droga lill-akkużat. Hekk irrimarka l-avukat Mario Mifsud fl-awla numru 3 tal-qorti meta bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni dwar l-aggressjoni fil-Marsa li allegatament seħħet minn Nazzareno Dalli li ma' aggressjoni waslet biex 3 aħwa spiċċaw rikoverati l-isptar b'waħda fil-periklu tal-mewt għal xi jiem. Il-prosekuzzjoni talbet lill-qorti biex it-tifel jixhed fl-ewwel seduta dwar dak li ra meta Dalli allegatament qabad jagħti daqqiet ta' sikkina lit-tfal. Id-difiża argumentat li dan ma setax isir peress li m'għandix f'idejha x-xhieda fl-inkjesta tiegħu li għadha mhix magħluqa. Dan ħareġ quddiem il-Maġistrat Marsen Farrugia dwar il-każ li seħħ fid-9 ta' Marzu fi triq San Tumas il-Marsa. It-tifla ta' 12-il sena ngħatat 17-il daqqa ta' sikkina fejn issa m'għadix rikoverata fit-taqsima tal-emerġenza. Il-prosekuzzjoni fittxet ordini ta' protezzjoni għall-omm il-vittmi u l-minuri minħabba Facebook post mimlija teddid. Il-qorti qalet li la darba l-imputat jibqa' taħt arrest preventiv m'għandix tilqa' it-talba ta' ordini ta' protezzjoni u dan għaliex il-movimenti tiegħu suppost ikunu kontrollati mill-awtoritajiet tal-ħabs. Xed l-ispettur Ian Vella li qal li l-aggressjoni seħħet meta l-omm kienet barra, bit-tifel jara lil Dalli jagħti daqqiet ta' sikkina lil Ħutu. Dalli fil-preżenza tal-avukat tiegħu Arthur Azzopardi ammetta li qatt tal-lejl ta' qabel jixrob u juża sustanzi illegali fosthom il-kokaina f'bars f'Marsa Scala u ż-Żejtun. Huwa sostna li ma setax jiftakar x'ġara wara li ħax sustanza mhux magħrufa. Fuq il-pedana tax-xhieda l-omm irrakkontat bidmuħ f'għajnejha dwar il-kundizzjoni ħażina ta' binta u s-severità tal-koma tagħha u li t-tabib qalilha li jrid ikun miraklu biex din toħroġ minnha. Hija żvelat il-biża' tagħha meta l-imputat kien jeddida u jirrifjuta li jaċċetta t-tmiem tar-relazzjoni tagħhom. Is-surġent Damien Gallia u l-kuntistabbli Ramona Magro u Lee Roy Bonnici xedu li malli waslu fil-post sabu li t-tifel aġitat u miksi bid-dem ta' Ħutu. It-tifel qallhom li l-eks sieħeb ta' ommu kien attakka lil Ħutu bil-bniet it-tnejn misjubin b'feruti gravi. Is-seduta ġiet deferita għad-29 ta' April.